L-istħarriġ xjentifiku l-Istat tan-Nazzjon jindika li l-edukazzjoni li student jirċievi mill-familja hija l-aktar importanti. Dan kien segwit minn l-edukazzjoni li tieħu mill-iskola u mingħand il-ħbieb. Il-Maltin u l-Awċin fissru l-edukazzjoni mill-internet u mill-midja soċjali bħala l-inqas mezz importanti li l-studenti jedukaw ruhom minnhom. L-istħarriġ jindika wkoll li kważi 2 minn kull 3 jemmnu li r-rispett u l-valuri li tħaddan persuna qed jiġu malma l-aktar mill-familja. 32.9% tan-nies qalu li dawn il-valuri kruċjali qed jiġu malma mit-tnejn, b'44.8% li jemmnu dan għandhom it-tfal taħt is-16 sena. Din hija l-5 edizzjoni tal-Istat tan-Nazzjon. L-għan ewlieni tiegħu mhux li jeżamina opinjoni, iżda li jifhem minnu l-poplu Malti u Awċi, dak li jemmen, dak li jiddefinixxih u dak li jifforma l-prinċipju tiegħu. L-istħarriġ sar mill-Professur Vincent Marmara ħa kampjun ta' aktar minn 1000 persuna minn 16 il-sena l-fuq u din is-sena ingħatat attenzjoni partikolari lejn l-edukazzjoni. L-Istat tan-Nazzjon għena naqdu ir-riżultati li rajna f'daw l-aħħar snin flimkien ma' tema daqshekk importanti fejn fl-aħħar mill-aħħar l-edukazzjoni tal-bniedem hija il-formazzjoni prinċipali fil-ħsieb kritiku tagħna. Mod ġenerali ntqal li fl-2025 aktar minn nofs il-Maltin qalu li jgħixu l-ħajja ġurnata b'ġurnata, madankollu nstab li aktar ma jkun għoli l-livell tal-edukazzjoni, aktar ikunu dawk li pjanaw ħajjithom. Aktar fuq il-ħajja, aktar minn 7 minn kull 10 jwieġbu li huma kontenti b'ħajjithom u kienu biss 2.1% li qalu li huma kontenti xejn fil-waqt li kwart jemnu li ħajjithom tista' tkun aħjar. Punt interessanti kien li l-Awċin huma l-aktar li huma kontenti b'ħajjithom bi 82.8%. L-inqas kontenti huma l-persuni mid-distrett ta' Tramuntana ta' Malta. Meta jħarsu lejn 12 xahar li jmiss 74% jemmnu li se jgħixu ħajja aħjar biż-żgħażagħ bejn is-16 u l-25 sena li kienu l-aktar pożittivi. Din tibmarka xejra pożittiva hekk kif fl-2023 kienu biss 39.1% li qalu li kienu se jgħixu ħajja aħjar fi żmien sena. Il-livelli tal-edukazzjoni ħallu impatt fuq ir-reliġjon ukoll. Fl-2025 9.9% tal-Maltin qalu li jemmnu falla, ċifra li kienet ilha ma tidher għal dawn l-aħħar 3 snin. Minkejja li l-fidi żdiedet li stħarriġ sab li aktar ma jkun għoli l-livell tal-edukazzjoni, inqas iqisu r-reliġjon bħala element importanti fil-ħajja. Bekk jidher li l-edukazzjoni qed tippromovi sens aktar ta' awtonomija personali li sussegwentament qed taffettwa l-valuri spiritwali tal-individwi.